Il-Ministeru għall-Ġustizzja ħabbar li l-ġimgħa daħlu fis-seħħ l-emendi fil-Kodiċi Kriminali kapitlu 9 tal-Liġijiet ta' Malta li jirriformaw l-inkjesti maġisterjali. Din hija riforma oħra minn sensiela mwettqa mill-Gvern fis-settur tal-ġustizzja. Din issa wkoll se taqta' kull abbuż li kienet jitwettaq fis-sistema, inkluż mill-eks deputat nazzjonalista u avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi u l-esperti mqabdin fl-inkjesta tal-isptarijiet li swiet lill-pajjiż 11 miljun euro. Fi-stqarrija l-Ministeru responsabbli għal kif dawn l-emendi jsegwu l-pass storiku kuraġġuż li ħall-Gvern is-sena li għaddiet meta wara l-ħatra ta' iżjed membri fil-ġudikatura l-inkjesti bdew isiru minn grupp ta' 4 maġistrati speċjalizzati u ffokati biss fuq inkjesti. Permezz ta' din ir-riforma l-vittmi jew rabathom se jkollhom id-dritt li jkunu aġġornati kull 6 xhur bl-andament tal-inkjesti, se jkunu jistgħu jingħataw kopja b'xejn tal-proċess verbal kif ukoll se jiġu infurmati dwar jekk tkunx ittieħdet deċiżjoni li ma tinbedix prosekuzzjoni. Din ir-riforma tintroduċi wkoll emendi fl-inkjesti fuq talba ta' ċittadin privat. Bil-proċedura ġdida mhux biss mhux se jiċċaħħad l-ebda aċċess għall-ġustizzja iżda saħansitra jekk ma jkunx hemm eżitu mill-investigazzjoni tal-Pulizija, il-proċess tal-konsiderazzjoni tat-talba biex tinfetaħ inkjesta ġie saħansitra elevat għal quddiem il-qorti kriminali preseduta minn imħallef li jkunu li jiddeċiedi jekk ikunx hemm lok li tibda inkjesta maġisterjali. Dwar dan il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal li hawnhekk il-Gvern għasel it-triq li jsaħħaħ l-ispeċjalizzazzjoni tal-maġistrati u dan b'investiment bla preċedent li sa ġie wkoll ikkumplimentat b'tibdil leġislattiv b'rispett lejn l-impenn ċar tal-Gvern fil-manifest elettorali. F'dak li rigwarda l-ħatriet u l-kontibilità tal-esperti fil-waqt li l-ħatra hija fid-diskrezzjoni tal-maġistrat, madankollu espert għandu jkun persuna fiżika u mhux kumpanija u jekk mhuwiex fil-lista tal-esperti irid jgħaddi minn proċess ta' due diligence li jitmexxa taħt is-supervizjoni tal-maġistrat. Marbut mal-aspett tal-ħlas tal-esperti fil-ispiża tkun se tinqabes il-50,000 euro, il-maġistrat irid jiġġustifika din it-talba u jitlob l-approvazzjoni tal-prim imħallef. Dawn l-emendi legali kienu dibattuti f'aktar minn 9 seduti parlamentari fit-tieni qari u għal madwar 7 sigħat oħra fi stadju ta' kumitat b'interventi mill-pubbliku u s-soċjetà ċivili. Fl-istadji parlamentari l-Gvern ressa emendi li komplew issaħħu l-indipendenza u l-awtonomija tal-maġistrat inkwerenti.